L-aħħar każ li fih hemm involut Jason Azzopardi jikxef ukoll il-kap tal-Oppożizzjoni, Simon Busuttil. Sostna dan il-Partit Laburista meta reaġixxa għal dak żvelat il-ħadd filgħodu brabta mal-proprjetà ta' Azzopardi u l-passi li ħadd wara meta kien segretarju parlamentari. Joħroġ l-ipokrisija grassa u n-nuqqas totali ta' standards illi jeżistu fuħut ngħid fil-Partit Nazzjonalista, imma każ ta' ipokrizija grassa mill-aktar xokkanti f'dan il-każ ta' Jason Azzopardi. Hawnhekk qed naraw intervent politiku dirett f'xi ħaġa li taqa' taħtek dirett biex Jason Azzopardi jigwadanja personalment. Waqt konferenza tal-aħbarijiet fiċ-Ċentru Nazzjonali Laburista, il-kandidat tal-elezzjoni ġenerali Ian Castal de Paris innota li dan huwa każ xokkanti. Dan huwa ċar għal darb'oħra abbuż tal-poter, dan huwa ċar fejn għal min iridu gvernijiet nazzjonalisti mexxewhom l-affarijiet għal min ridu huma u dan huwa ċar id-double standards ta' Simon Busuttil għaliex illum dawn in-nies għadhom imdawrin hemmhekk huma nies li jippritkaw mod u jgħidu mod ieħor. F'każ fejn jidher li Jason Azzopardi kien aġevolat biex akkwista dak li ritu, id-deputat Laburista Michael Falzon innota kif minkejja dan kollu il-kap tal-Oppożizzjoni Simon Busuttil għandu l-wiċċ jgħajjar lil ħadd ieħor. Sew Jason Azzopardi u sew Simon Busuttil illi ma għamel xejn u wieħed jistenna li forsi jagħmel xi ħaġa llum jew għada fil-konfront ta' Jason Azzopardi li dawn huma l-istess nies illi jridu jgħajru lil kulħadd li jattakkaw il-ħadd u anke fuq il-ġudizzju tagħhom biss jitfgħu in-nies saħansitra ħabs. F'dal każ, filwaqt li evidenti l-imbuttatura li kellu Jason Azzopardi grazzi għal kariga tiegħu, dawk in-nies li kienu fl-istess sitwazzjoni ta' deputat nazzjonalista għadhom sallum il-ġurnata jistennew ġustizzja. It-tim ta' Gonzi PN dak iż-żmien sab il-flus, mexxa l-proċedura, prefera id-dar fejn jgħix Jason Azzopardi biex jixtri l-art, però għal darb'oħra li l-poplu Malti hemm barra ma tax kasu għaliex nafu li sallum ma temm applikazzjonijiet li ilhom pendenti minn żminijiet antiki li sallum dawn in-nies qegħdin jisperaw li ssir ġustizzja magħhom.